l-14 ta' Awwissu, tifkira obbligatorja ta' San Massimiliano Maria Kolbe, saċerdotu martri. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 19, versi minn 3 sa 12. U resqu fuqu xi Farisej biex iġarbuh u qalulu: jista' wieħed jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun? Iżda hu qalilhom: ma qrajtux li sa mill-bidu il-ħalli għamilhom raġel u mara u qal: minħabba fekk raġel iħalli l-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li għaqqat Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Qalulu: mela allura għaliex ordna Mosè li żewġa jagħtiha l-kitba tad-divorzju u jibata? Qalilhom: kien minħabba l-ebbussija ta' qalbkom li Mosè tagħkom il-permess tibatu n-nisa tagħkom, iżda ma kienx hekk mill-bidu. U ngħidilkom li min jibgħat lil martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju. Qalulu d-dixxipli: mela la darba dini l-kundizzjoni tar-raġel mal-mara ma jaqbilx li wieħed jiżżewweġ. Iżda hu qalilhom: mhux kulħadd jifhimha din il-ħaġa, imma dawk li lilhom jingħata li jifhmuha. Hemm ewnuki li jitwildu hekk minn ġuf ommhom, oħrajn jagħmluhom hekk in-nies, u hemm oħrajn li jsiru hekk minn rajhom minħabba s-saltna tas-smewiet. Min jista' jifhem jifhem. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'inhi l-intenzjoni ta' Alla għall-istat tal-ħajja tagħna, kemm jekk miż-żewġin kif ukoll jekk mhux miż-żewġin? Ġesu jitratta t-tema tad-divorzju billi juħu l-semmija tiegħu lura għall-bidu tal-ħolqien u għall-pjan ta' Alla għalina l-bnedmin. Fil-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 2 versi minn 23 sa 24 naraw l-intenzjoni u l-idejal ta' Alla li żewġ persuni li jiżżewġu għandhom isiru tant maqudin bejniethom brabta li ma tinħalx li jsiru ġisem wieħed. Dan l-idejal insibuh f'Adam u Eva. Huma ġew maħluqa għal xulxin u għal ħadd aktar. Huma il-mudell u s-simbolu għal daw kollha li kellhom jiġu warahom. Ġesu jispjega li Mosè ippermetta d-divorzju b'turija lil poplu li tilef dak li kien minn dejjem l-idejal. Ġesu jolli l-fuq l-idejal ta' stat ta' żwieġ quddiem dawk li huma lesti li jilqgħu u jaċċettaw il-kmandamenti tiegħu. Bl-istess mod, Ġesu jpoġġi idejal għoli għal dawk li b'mod liberu jirrinunzjaw għall-istat ta' żwieġ għas-saltna tas-sema. Kemm dawk li jiżżewġu kif ukoll dawk li ma jiżżewġux u jgħixu għas-servizz aktar mill-qrib tas-saltna ta' Alla, mod speċjali fil-ħajja konsagrata bħala qassisin, patrijiet, sorjiet jew lajċi konsagrati, għandhom sejħa individwali minn Alla u kollha huma għall-glorja ta' Alla. Il-ħajja tagħna fir-realtà mhijiex tagħna imma ta' Alla. U jagħti il-grazzja u l-qawwa lil dawk li jfittxu li jimxu fit-triq tal-qdusija tiegħu fl-istat tal-ħajja tagħhom.
tfittex għajnuna minant il-bnedmin ta' Alla biex taraf aħjar x'sejħa għandu għalik, jew jekk diġà qed tgħix din is-sejħa, tfittex għajnuna biex tgħixha bl-aħjar mod u bil-qdusija li jrid jara fik Alla. Issom lil xi saċerdot bħala direttur spiritwali tiegħek biex miegħu tiskopri dejjem iżjed kif tgħix il-pjan ta' mħabba li Alla fassal għalik. Mulej Ġesu, is-sejħa tiegħek biex inkunu qaddisin tiġbor fiha kull stat ta' ħajja. Qaddes il-ħajjiet tagħna bħala miż-żewġin jew mhux, ħalli aħna inkunu nistgħu ngħixu bħala irġiel u nisa li huma ikkonsagrati lilek. Għamel li aħna mhux biss ngħixu u nagħtu xhieda tajba fit-twettiq tal-istat tal-ħajja li ngħixu, imma wkoll li nippromuovu iż-żwieġ jew il-ħajja ikkonsagrata bħala dik li wieħed jibqa' fiha b'fedeltà sal-aħħar ta' ħajtu, hekk kif urejtna int li għandu jkun bit-tagħlim u l-eżempju ta' ħajtek. Amen.